Matwiqi tal-ħwienet u l-istabbilimenti tax-xiri f'pajjiżna qed jiddominaw tabelli bi skontijiet u offerti speċjali marbutin mal-Black Friday li għal sena oħra xprunat ix-xiri f'dan iż-żmien sinonimu mar-rigali, ġimgħat biss qabel il-festi tal-miliet. Oriġinarjament il-Black Friday kienet popolari minn fejn toriġina fl-Istati Uniti tal-Amerika, iżda ma' snin infirxet anke fl-Ewropa u baqgħet iżid fil-popolarità mal-popli kollha madwar id-dinja, mhux binqas magħna l-Maltin. Tantu hekk li ħafna saru jifirxu l-offerti fuq tmiem il-ġimgħa sħiħ minflok f'jum wieħed u jsejħulu Black Weekend, hawn min saħansitra jestendi l-iskontijiet għal xahar sħiħ. Tard il-ġimgħa wara nofsinhar One News ħal kummenti tal-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tan Negozji Żaru Medji Abigail Mamo dwar l-andament matul il-jum. So far is-sinjali huma tajbin, ġifieri kien hemm affarijiet li ma ħarġux to the ideal conditions, ħabba temp u affarijiet oħra, però ġifieri qalulna li hemm ċaqliqa tajba, wara nofsinhar il-biċċa l-kbira dejjem jirpilja iktar. U ovvjament inti jekk inti forsi qed taqta' qalbek biex inti toħroġ għax ħabba l-maltemp jew affarijiet oħra, illum għandna l-konvenjenza kollha online. Ja saħqet li x-xiri online dejjem qed iżid fil-popolarità. L-online baqgħet u ħatibqa' importanti il-konsumatur. Illum hemm min ħa ġurnata li imma min ilu jixtri daw il-ġimgħat bil-mod jara x'offerti hemm u juża l-ħin tiegħu liberu biex fil-kwiet u fil-kumdità ta' daru ikun qed jixtri u jaqdi l-eżiġenzi tiegħu. Minkejja l-popolarità tax-xiri online hemm dawk li xorta jippreferu jixtru mill-ħwienet. Il-ġimgħa filgħodu One News żar kumpless tax-xiri fil-Ħamrun fejn minkejja t-temp ikraħ u x-xita kienu ħafna li xorta marru biex jixtru. Duru naqra forsi nixtru xi ħaġa nibdew għall-Christmas. Hawnhekk ma' nepotijiet, allura ngħid provajt kif ħalli nieħu l-okkażjoni u nipprova. Ġejna nduru naqra ma xajna. ċejt nara xi ħaġa taċ-Ċiniżi. Jien nixtri u da jħallas. Sa dan it-tant fuq il-medja soċjali il-Pulizija wissew lill-pubbliku biex iżomm għajnejh miftuħin għal ċertu li jista' jiltaqa' miegħu f'dan iż-żmien sinonimu max-xiri. Mill-ħwienet il-Pulizija appellaw biex dak li jkun joqgħod attent b'dak li jkun għaddej madwaru, iżomm il-basket dejjem magħluq u jiċċekkja li għandu kollox miegħu. Fil-każ tal-online l-appellu biex il-pubbliku jixtri minn sorsi siguri ma jagħtix dettalji bankarji bla doġġ u jżomm records ta' tranzazzjonijiet li jagħmel u dettalji rilevanti marbutin max-xiri.